Is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan jinsab diżappuntat li l-membru parlamentari tal-Partit Laburista Glenn Bedingfield ipprova jqarraq meta tella ritratt ta' Martin Balzan mat-tobba tad-Dipartiment tal-Emerġenza. Dan minkejja li t-tobba tal-emerġenza ma ħarġux bi strajk bħal kumplament tat-tobba fl-Isptar Mater Dei iżda komplew iservu lil pazjenti b'mod professjonali. Ninnota b'dispjaċir, ġifieri li filgħodu kmieni numru ta' tobba tal-emerġenza u x-xewqa li għalkemm ħanednilhom ma jobdux direttivi għal raġunijiet ovvji li huma jiddiljaw kontinwament affarijiet urġenti ta' ħajja u mewt. Ideru b'ritratt miegħi b'appoġġ. U l-membru parlamentari li jaf minnu kulħadd ġifieri joġbu joqgħod jinsolenthom u jiżeblahom. Glenn Bedingfield, għaliex ma semmix inti nsemmiħin għaliex kienet pubblika. U l-verità, u jiżeblahom għallhom għax qed titqu għax strajkjajtu. Daw ma strajkjawx. L-ewwel żball ta' fatt. Daw ma strajkjawx. Tieni ħaġa dritt jitqu għandhom, dritt jappoġġjaw il-mam għandhom, dritt ta' azzjoni industrijali għandhom. U naħseb jiena speċjalment minn ġej jgħid fil-Parlament jirrappreżenta Parlament tal-ħaddiema, partit tal-ħaddiema, naħseb li meta Union qed teżerċita dritt tagħha b'mod prudenti, għandu jgħid isma' daw drittijiet f'demokrazija, issa naraw kif se nsolvuhom. Martin Balzan qal li dan kien kumment li jurtaħ ħafna għaliex minkejja li l-Union għandha kull dritt li tistrajkja rat li l-pazjenti ma jsofrux u appella lill Ministru Chris Fearn biex jikkundanna dan l-aġir ta' Glenn Bedingfield. Fl-istess waqt il-mam tinsab sodisfatta li l-azzjonijiet industrijali li ħabbret kważi ġew segwiti mit-tobba kollha f'pajjiżna u l-azzjonijiet industrijali kienu suċċess. Naraw li kien hemm jisu vot ta' fiduċja u appoġġ lid-direzzjoni li qed nieħdu u li l-ixju għalihom hija xi ħaġa valida u qed jappoġġjaw il-pożizzjoni tagħna. Sintendi aħna dejjem naħsbuha mid-darba qabel ma nagħmlu azzjoni li taffettwa l-pazjent. Waqt NetLive Martin Balzan iddikjara li l-mam tagħmel azzjonijiet industrijali biss meta ma jkunx fadlilha għażla oħra. L-erba' il-mam u l-gvern mistennija jiltaqgħu mill-ġdid bl-iskop li tiġi riżolta din il-kwistjoni. Martin Balzan jgħid li l-assoċjazzjoni tixtieq li t-tmexxija tal-isptarijiet tibqa' fidejn il-gvern biex ikun żgurat li saħħet il-pazjent tiġi l-ewwel.